tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza. Kemm il-darba il-mulej meta jsejħilna bħalma sejjaħ il-profeti, bħalma sejjaħ lill-ommu biex tkun ommu, la tibżax. Illum il-kelma ta' Alla li nqarat fuqkom bi providenza ta' Alla tgħidilkom tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza. Jista' jkun li wieħed jaħseb li d-dinja hija ostili wisq, li s-saċerdot m'għadux rilevanti, li l-ħajja tagħkom hija ħajja moħħlija, spiċċuta, mormija. U se jiġu, għax inkella nkun qed inqarraq bikom jekk ma ngħidilkomx, se jiġu mumenti ta' dlam u ta' konfużjoni. U nitlobkom tiftakru f'din il-kelma li l-Ispirtu ara fuqkom illum. Tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza. U ftakru f'din il-ħaġa biex jiġri x'jiġri bil-mandati li tirċievu, bit-tgerfix li jkun hemm fl-ubbidjenza li tirċievu, ma titilfux il-paċi, titilfux il-paċi. Intom il-ħarsa tagħkom tkun fuq Ġesu, fuq Ġesu. Nitlobkom ukoll li għall-poplu ta' Alla tkunu dejjem aħbar tajba, Evanġelju. Twasslu it-toma tal-Evanġelju li kif jispjega tant tajjeb il-Papa Franġisku hija t-toma tal-viċinanza, tal-kompassjoni, tat-tenerezza.